Kulħadd jiftakar din ix-xena tal-Fairchild jiġġarra fil-barra mill-mitjar filmati li joħduna lura għax-xahar ta' Ottubru ta' sena ilu. Issa, sena wara, għandna fidejna dettalji ġodda dwar il-5 Franċiżi li mietu fl-inċident. Rapport mill-Aġenzija Franċiża BEAD jikkonferma illi l-membri tal-ekwipaġġ kienu kollha impjegati ta' CAE Aviation. Il-kmandant kellu 30 sena filwaqt illi l-kopilota kellu 70. It-tnejn kellhom liċenzja FAA. Fuq wara tal-Fairchild kien hemm il-koordinatur tekniku u żewġ membri oħra li kellhom bejn 32 u 52 sena. Ir-rapport jeskludi kompletament il-possibilità li l-ajruplan seta' ntlaqat minn xi safar. Jeskludi anke l-fattur tar-riħ bħala kawża tal-inċident. Dwar ir-rifless tax-xemx, l-investigaturi jgħidu li għadhom ma eskludewx kompletament dan il-fattur għalkemm huwa ċar li dan waħdu ma kienx se jwassal għall-inċident. Skont l-istess rapport bejn l-2015 u l-2016 kienu saru diversi modifiċi. L-ajruplan kien tbiddel b'mod illi kellu fih total ta' 6 postijiet. Ir-rapport għadu jrid jinvestiga dawn il-modifiċi u anke x-xogħol ta' manutenzjoni li possibilment kien hemm. L-investigazzjonijiet fuq is-sistemi tal-kontroll u l-istrumenti tal-ajruplan għadha qed issir. Intqal ukoll li ċertu dokumenti għadhom miżmuma mill-awtoritajiet Maltin u dawn iridu jiġu proċessati.